Motors MT ringrazzja lil Enemit, Hot Wheels Garage, GP Karting Malta, Vigo Menswear, World Pro Racing, u SecureTech Security Consultants. Jien dejjem ngħid li n-nistgħu l-motorsport huma l-aktar nies ġeneruzi għaliex ma kollok okkażjoni jkollhom dejjem idawru l-attività tagħhom għal benefiċjenza. U fil-fatt illum bi pjaċir kbir għandna magħna fl-istudio żewġ rappreżentanti minn żewġ clubs differenti illi fil-fatt ġew flimkien biex jorganizzaw attività ta' benefiċjenza. Din id-darba għal dar il-kaptan. Ma għandna lil James u lil George, James li ġej mill-Landrover Owners Club Malta u George li ġej mill-Olwif Drive Club. Jiġifieri, żewġ clubs li huma simili għal xulxin għalkemm bi ftit differenzi l-istess vetturi però disċiplini xi ftit differenti wkoll. James, ħanibda minnek. L-ewwel ħaġa, il-Land Rover Owners Group bħalissa club kif intom għaddejjin? Bħalissa efimni, ċertu attivitajiet li nagħmlu s-soltu kellhom ħabba li ġara kulħadd jafu tal-COVID. Il-pandemija kellna naqsu l-attivitajiet. Nagħmlu dak li najdu l-om Green Lane u l-attivitajiet l-oħra li konna namlu bħala klab bħal muma ma konsilli lokali per eżempju mu attivitajiet li forsi jkun hemm massa ta' nies jew dak kellna waqfuhom ifimni. Hopefully li issa nerġgħu nibdew fil-futur qarib nerġgħu nibdew għaddejjem daw l-attivitajiet. Le, bħala x'ismu il-klab xikem edin membri u ekku, forse pala membri xirti kollu bidem xikum membru maqom? Pala membru importanti li jirti kollu Land Rover. Ekku. Ovvijament, uħna Land Rover zone klab. Ġiviri il pol. Le, ma importanti, għax James et jieti importanti, importanti tkun Land Rover. Għax sfortunatament tal-ħafna nis, Land Rover hija kull off-roader. Għal ħafna nies GP hija Land Rover, Land Rover hija GP, ġifieri importanti. Mill hawnhekk nagħmlu ftit distinzjoni. Meta tgħid Land Rover titkun Land Rover. Għax aħna ħafna nies forsi li ma jew ma jifmux jew jaraw f'attività jew xi ħaġa, ara tal-ġin tal-ġin. Ekku, ekku. Allura tkun daqsxej x'issu. Ovvjament hemmhekk ifimni nies bħal James fadan ġieħdu pjaċir bikom. Le, le, eżatt, eżatt, m'għandi xejn kontra. Ġifieri ifhem. Imma ovvjament il-klabb l-isem tiegħu awtomatikament huwa x'ismu. Bħala membri qegħdin xi ħaġa fuq 80 membru. Tajjeb, numru sabiħ għall-brand waħda ta' karozzi huwa numru sabiħ. L-attivitajiet ivvarjaw għax inti għandek dawk il-vetturi li huma il-Land Rovers li kieku il-membri tal-kumitat u sħabi jaqdu jitqgħu għax ngħidilhom u nibqa' ngħidha. Dawk li huma tal-moxtu l-mera. Ekku. Jiġri da jekk ikun ix-xemx ma joħorġux il-karozza. Ħaseb wara tkollek ix-xita jew xi ħaġa. Ġifieri ħaseb wara se jmorru ċertu attivitajiet li jinvolvu forsi jkun hemm daqsxejn time jew li tħadd ħammiġa. Mbagħad ikun hemm dawk li forsi jmorru daqsxejn aktar estrem. Time u ħadd ħammiġa u tu pjaċir. Mbagħad għandek attivitajiet riċentament pereżempju fl-aħħar ta' Jannar issa. Tlajna tliet teams għalija, kienet esperjenza sabiħa. Ifhimni, issa naraw minn issa l-qudiem niċċarġjaw. Nistgħu nerġgħu nibdew norganizzaw. George, inti ovvjament il-klabb tagħkom kuntrast ma ta' James. Il għaliex kull vettura basta tinkrana fuq erba' roti hija welcome, ovvjament, l-attivitajiet tagħkom huma xi ftit differenti wkoll. It-tipi ta' karozzi huma modifikati mhux modifikati għal xejn differenti wkoll. L-All-Wheel Drive Club, għajdilna ftit George bħalissa. L-All-Wheel Drive Club huwa klabb tal-offroad, huwa l-unika klabb kompetittiv tal-offroad, għalkemm norganizzaw Green Lanes u hekk ġbiru wkoll, imma aħna l-maġġor parti tal-attivitajiet tagħna huma kompetittivi. Fej fil-maġġor parti tagħhom tkun qed tittellaq ġifieri individwali. Uħrajn kuna t-tella kontra l-ħin, pero mux karozzi fl-imkien, ġviri fit-trek karozzi fl-imkien, waħda waħda. Bħala membri, naħseb bħalissa qegħdin mal-metej mhux xi ħaġa, ma nafx eżatti. Attivitajiet qajna għaddejjin, ovvjament minħabba l-fatt li maħna meta ma nagħmlux shows u hekk, allura m'għandekx dik il-problema. Dement li permettew ir-regolamenti aħna bqajna għaddejjin.
waqafna biss meta kien hemm ħabta ta' Marzu tas-sena jgħaddit biss. Il-qiegħ għajna għaddejjin u għaddejjin fis-sot. L-aħħar nefex li kenna, kenna 16 17 il-karozza u meta tqis li kien hemm il-King of Hammers numru ta' nies qed jaraw telli għall-Amerika 16 il-karozza kien numru sabiħ ħafna. Issa, żewġ klabs differenti, ovvjament hija xi ħaġa sabiħa nieħdu gost ħafna biha, meta naraw żewġ klabs jaħdmu flimkien. Din il-Green Lane li ħanamlu propju nhar il-Ħadd, ġbir hawnhekk issa minn għandu xi karozza four-wheel drive segwuna ftit għaliex din l-attività hija tajba għalikom ovvjament tistgħu tmorru tieħdu pjaċir mal-Land Rover Owners Club u mal-All-Wheel Drive Club, ovvjament għandu donazzjoni għall-beneficenza. Mela, din l-idea minn fejn ġiet. Mu kif inqattu żewġ klabs fija. Ibda James. Mela, l-idea darba konna minna xi ħaġa simili November. Niftakar kien minn Birżebbuġa. Eżatt, eżatt, kienet fit 2019. Mhux kien ringrazzju ħafna lil John Bandi fil-fatt. Għax kien Oliver Nexxi Luigi it-tliet klabs li għandna Malta. Flimkien. Mil-mat fjuri u kollu. Eżattament, u għal-kem ħafna jaħsbu li bħala klabs aħna jisna mid-ġildin. Le, nizgurakom il-din għal-impressjoni ta' ħafna nis. Ekku. Illi aħna bħala klabs mid-ġildin, il-mux il-fat. U sippost, sena u nofsilu kudajna għalħamu biex daġassi l-tini edizjoni tal-Movember, kienet posposta, jew kanċellata aktar mill-li posposta, is-sena li għaddiet konna għaniprovaw namluwa u posponejnija għall-20 ta' frar. Però sfortunatament minnaħa tal-fondazzjoni ma kienx hemm interess għad-dalba u bħala żewġ klabs tkellimna għadna sma. Aħna qiegħda fil-kalendarju aħna nagħmluha. Land Rover Owners nitkellem ħadd ma' Mario fil-fatt jiena ħadu l-istess deċiżjoni li nagħmluha flimkien u għalla stant għajna d-dajem bil-pjanijiet tagħna. Tajli għaliex it-tielet klabb maħax sem, leħqu daħlu attività fil-ġunata ta' qabel jitilgħu sal ukoll, jħajsifru wkoll u bekk allura ma ħadmix ma tlieta l-huma, però it-tlieta l-huma ġifieri konna nikkoordinaw biex isir din l-attività. Aħna konvinti li l-membri tagħhom mhux se jkunu qegħdin imsifrin xi wħud minnhom ħajġu jkunu preżenti hu ħaġa ovvja fimni li għax din l-ewwel nies. U fissam hawnhekk nirringrazzjaw ukoll l-AWDC George qiegħed hawnhekk preżenti li qed naħdmu bħala tim wieħed. M'hemmx AWDC Land Rover Owners Club li Mat Fury, aħna tim wieħed. Din hija l-karità kif semmejt inti tajjeb fil-bidu. Jiġri the more the merrier. Aktar ma jkunu, aktar ma jiġu, aktar aħna ħanieħdu pjaċir. Ħanieħdu pjaċir għax qegħdin bħala tim. Ħanieħdu pjaċira xem l-ammont ta' karozzi allura ta' vetturi allura inti qed tara l-istorja qed tara ikbar. Ovvjament fl-aħħar mill-aħħar hemm il-beneficenza li se tiggwadanja minn dak li se nagħmlu aħna. Mela, George, qegħdin naftit l-attività dar il-kaptan meta ħassir fejn membru biex jiġi hemmhekk xi li tjagħmel? Bħala attività se ssirna lil ħadd li ġej 20 ta' frar. Ħanibdew niltaqgħu fit-tmienja ta' filgħodu l-runway l-antika tal-Krendi, mhux Rendi, Krendi. Li tinsab ġewwa s-siġiwi però l-lum il-ġurnata. Ħanintaqgħu fiha u minn hemm naqbdu triq neħdruk għal-Rendi, għall-Ħażebbuġ, għas-siġiwi terġa', għall-Ħaddingli Rabat. Imġar San Paul u nispiċċaw il-melliħa propjament fil-barriera tal-aħrax fej ħassir open day ukoll. Ġifieri dawk in-nies li jixtiequ jippruvaw naqra l-karozza tagħhom fit-trek li ħanlesulhom jkunu jistgħu wkoll. Se nagħmluha miftuħa kemm għall-membri kif ukoll għall-non-members ovvjament. Għażilna dar il-kaptan tkellimna naqra flimkien għad nas ma jagħmlu waħda li mhux mill-mainstream. U id-deċinina n-numodu għal dal il-kaptan, fil-fatna għek nishtiq nirringrazzja pubblikament il-Reġjun Tramuntana li jattijajna biex ikopri ċertu spejjeż, kif ukoll il-Transport Malta l-Leża, il-li ħajkunet il-provdu uffiċjali tagħhom
U mus se kuna tiċċarġawna tal-ispejjeż li hemm. Jiġri dawna naqqasna iktar l-ispejjeż ħajkun iktar x'nikkontribwixxu l-dar il-kaptan. Dar il-kaptan hija respite home għall-nies diżabbli li tgħinhom jgħixu iktar ħajja indipendenti u iktar. U ħassejna li nażlu waħda minn dawk li mhumiex il-mainstream charity organizations u ngħinu lilha dis-sena. Kienet random choice ġifiri, mhux xaġa. Il-bambini jrid darba oħra forsi nsib. Indu fuq xi ħaddieħor. Mela, l-appell tagħna huwa wieħed nhar il-Ħadd propju 20 ta' frar, kull min għandu karozza 4-wheel drive, hija tal-jema brandi u tal-jema modelli, ovvjament sakemm hija legali għal ġotriq, fit-mieta filgħodu ġewwa runway l-antika tal-Krendi, ngħidu kif qalilna George, hemmhekk jiltaqgħu hemmhekk kumbat ovvjament minn hemmhekk ikun hemm l-organizers illi ħajdulkom huma x'għandkom tagħmlu u x'inhi l-proċedura hemmhekk. Aħna konvinti li ħadkun event ħadieħdu pjaċir ħafna apparti qed tkun qegħdin tagħmlu l-benefiċenza. Bħalma smajna l George ir-rotta li semmilna hija sabiħa anke l-irħula li semma fil-fattuma kollha irħula pittoreski ġifieri żgur li hija dawra sabiħa għall-familja kollha. Se jkun hemm ovvjament se jkun hemm il-marshals ukoll kif jista' jikkonfermaw ukoll George. Jiġifieri jekk ħajkun hemm persuna li ħajġi f'xi dilemma jew xi ħaġa jista' javviċina xi ħadd minnhom, ovvjament se jgwidaħ. U jibqa' fuq ir-rotta jekk il-bajn. Eżatt, eżatt. U ħajkun hemm kif semma George, jiġifieri ħajkun hemm kemm tal-lieża u kemm tat-transport Malta, jiġifieri daw l-affarijiet se jkunu gwidati 100% tal-ħajja. Il-rotta li nista' nżid fuq hija rotta ħafifa mhix ħaġa li demanding fuq il-karozza, ġifieri llum il-ġurnata l-maġġoranza parti tat-toroq sfortunatament huma kollha bit-tarma għalina. U l-ftit jew konkos, sfortunatament. Il-biċċiet żgħar li għandna li huma unpaved roads huma żgħar u m'hemmx problemi fihom. Zammini rotta apposta li tħodna l-barra minn ġal il-ħula naħaddu mill-outskirts biex nevitaw anki problemi ta' traffiku li l-ħadd ieħor. Prosit, prosit. Le, ovvjament dawn huma tip ta' toroq li minn għandu Landrover jew off-roader ma jmurx fihom kuljum tkun xi attività bħal dik illi ovvjament igawdihom. Ma rridux kif semma tajjeb ħafna George, ma rridux li nagħmluha għax aħna rridu niġbdu n-nies. Għax dak li jkun jgħidlek imma jiena ħaniġi ħafna. Ma tal-mux tul-mera jista' jiġi wkoll taħseb George. Iva. James. Iva. Il-mera jista' jiġi iva, ħadkun fil-level dik, il-mox ma nafx hekk. Mela. Prosit tas-sew James, prosit tas-sew George, prosit Land Rover Owners Group, prosit AWDC. Ovvjament aħna nisperaw illi l-attività tkun suċċess biex titħajru kif ma minn irid terġgħu tagħmluha fil-futur qarib. Motors MT ringrazzja lil Enemed, Hot Wheels Garage, GP Karting Malta, Vigo Menswear, World Pro Racing u SecureTech Security Consultants.